Pjan f'settur partikolari ma jistax jitfassal vakum għalih mingħajr ma nħarsu lejn l-impatt tiegħu fuq setturi oħrajn. Din il-politika tal-Partit Nazzjonalista, partikolarment dwar l-ambjent, kif espressa mill-kellim tal-Oppożizzjoni għall-Enerġija Rajn Kallus waqt webinar organizzat minn Newsbook bit-tema kif qed nippjanaw li nkomplu ngħixu. Kompla li meta nitkellmu fuq pjani għal-futur għandna nifmu li kollox u katina flimkien. Rajn Kallus appella l-kontingenza min-naħa tal-gvern fuq settur sensittiv bħal dan, aktar u aktar f'ċirkostanzi mhux daqstant komuni bħal meta l-interconnector inqata għax intlaqat f'nofsa baħar. Dak kien wassal għal perjodu fejn sezzjonijiet tal-pajjiż kienu spiċċaw mingħajr dawl. U kompla billi fakkar li bħala membru stat fl-Unjoni Ewropea irridu naraw li sal-2030 ikollna 27% tal-provista tal-elettriku tagħna minn sorsi notfa ta' enerġija. Iżda sissa, il-National Energy and Climate Plan qed jindika li sa 10 snin oħra se jkollna biss 13% tal-enerġija li tkun ġejja minn sorsi notfa. Il-kellim tal-Oppożizzjoni kompla li jeħtieġ ninvestu f'sistema ta' enerġija tar-riħ offshore, dan partikolarment minħabba l-limitazzjonijiet infrastrutturali kbar li għandna u li ma naffordjawx li tittieħed medda kbira ta' art oħra biex kollna aktar power stations. Suġġeriment ieħor u l-investiment fuq it-tieni interconnector hekk kif isset naraw il-ġid li l-ewwel wieħed għamel fl-aħħar snin grazzi għall-ippjanara li minn Gvern Nazzjonalista. Rajn Kallus billi tkellem dwar il-proġett skandalus tal-Power Station tal-Elettrogas assoċjat mal-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja li se jaħlu eżempju tal-konsegwenzi ta' pjani u l-kuntratti ħżiena. Il-politiċi jiġu jmorru iżda l-impatt tad-deċiżjonijiet tagħhom jibqa' qal Rajn Kallus.